ġbartna fl-imkien mulej, kelmtek imqazza f'qalb waħda li naqad bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tamarin tmulej, hemm jintejx fil-ruħ. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-eżis l-lum qegħdin nofru dil-Quddisa għar-Ruħ Franz, Ġuża u Joe Borg. U l-Knisja illum qiegħda tagħmel festa ta' wieħed mill-Apostli, San Mattija. Għalhekk ejjew nitolbu l-mulej biex fuq l-eżempju ta' dan l-Apostlu li l-ewwel iltaqa' ma' Ġesu, mexa warah, imbagħad wasal biex taħajtu għalih, aħna wkoll ngħidu iva l-mulej meta jsejħilna. Biex nitħejju tajjeb għal dan l-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt, mulej ħnina. Int li qalbek ħelwa u umli, Kristu ħnina. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla, fil-għoli ta' smewiet, paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubiet tad-dinja l-qattalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla int għażilt il-San Mattija u daħħaltu fil-għaqda tal-Apostli, fit-talb tiegħu imliena bil-ferħ ta' mħabtek u għodna mal-mażulin tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarri mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru qam f'nofs il-ġemgħa tal-aħwa li kienu b'kollox madwar 120 ruħ u qalilhom: Ħuti, jeħtieġ li sseħħ l-Iskrittura, dak li l-Ispirtu Santu ħabbar f'hom David minn Ġuda, li kien il-mexxej ta' dawk li qabdu lil Ġesu. Għax hu kien wieħed minna u kellu semu f'dan il-misteru tagħna. Hemm miktub fil-ktieb tas-Salmi: issir ħerba id-dar tiegħu u ma jkun hemm ħadd li jgħammar fiha u ħadd ieħor jeħodlu xogħlu. Jeħtieġ għalhekk li jingħażel wieħed minn dawk li ssieħbu magħna tul iż-żmien kollu li l-mulej kien dieħel u ħireġ magħna. Ibda mill-Magħmudija ta' Ġwanni sa dak in-nhar li kien meħud minn magħna. U jkun flimkien magħna xhud tal-qawmin tiegħu mill-imwiet. Imbagħad resqu tnejn, Giuseppi imsejjaħ Barsaba li jgħidulu wkoll Ġustu u Mattija. U talbu hekk: mulej, intara fil-qalb ta' kulħadd u
Uri li ma minn dawn it-tnejn inta għażilt biex jieħu post ta' dak li l-Ministeru u l-Apostolat li minnu telaq Ġuda biex imur fejn kien jistħoqlu. Imbagħad tefgħu x-xorti u waqgħet fuq Mattija u dan issieħeb mal-11 il-Apostlu. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Il-mulej qiegħdu mal-kbarat tal-poplu tiegħu. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Min tluħ ix-xemsa nżula ikun ifaħħar isem il-mulej. Oli fuq il-ġnus kollha il-mulej, ola misħab u sebħu. Minu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli u li ħares l-isfel lejn is-smewwiet u lejn l-art, u li jqajjem mitrab li msejken u jerfa' mill-miżbla l-fqajjar biex mal-kbarat qiegħdu, mal-kbarat tal-poplu tiegħu. Il-mulej qiegħdu mal-kbarat tal-poplu tiegħu. Alleluja, alleluja. Jien għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott, u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: kif ħabni missieri hekk ħabbejtkom jien, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti. Kif jien ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Għedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbibi. Intom ħbibi, jekk tagħmlu dak li jien nikmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja, għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb, għax kull ma smajt mingħand missieri jien għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikmandakom li tħobbu il-xulxin. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Hekk fil-ħajja tagħna xi kultant aħna nippruvaw naħdmu għal ċerta affarijiet. Però mill-banda l-oħra mbagħad hemm il-pjan ta' Alla. Issa l-mulej għandu l-pjan tiegħu, il-pjan biex kull wieħed waħda minna isalva u flimkien ma' dan il-pjan ġenerali imbagħad kull wieħed waħda minna għandu missjoni partikolari. Din il-missjoni normalment ma hix xi ħaġa kbira, mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn. Lanqas hi xi ħajja ta' slaleb tul ħajjitna kollha. Jekk il-mulej tisejħinna għal xi vokazzjoni minn dawn li semmejna iva, però dik tkun xi ħaġa rari ħafna. Normalment kull wieħed waħda minna jiskopri il-missjoni personali tiegħu miċ-ċirkustanzi li jkun jinsab fihom. Il-familja fejn jitwieled u ċertu għażliet li dik il-persuna tagħmel bil-mod il-mod. U l-persuna tinduna bil-missjoni tagħha meta flimkien ma li tgħix iċ-ċirkustanzi li tkun fihom tistħarreġ ukoll fil-qalb tagħha u tgħid imma Alla x'irid minni. U bil-mod il-mod iċ-ċirkustanzi jibdew juru l dik il-persuna fejn għandha tasal u l-kelma t'Alla tibda tispira lil dak li jkun
biex jażel u jsib it-triq tiegħu. Issa f'dal proċess l-importanti li wieħed ikun disponibbli. Ikun disponibbli għar-rieda t'Alla imbagħad iċ-ċirkustanzi bil-mod il-mod jeħduh fejn Alla ikun iridu. Eżempju ta' dan għandna l-istorja tal-Apostlu San Mattija. Kif qalilna l-Atti tal-Apostli, dan kien ma' Ġesu mill-bidunet. Minn meta anke Ġwanni beda jagħmel. Għamel lilu nnifsu disponibbli għal Ġesu. Sar mitħla tal-kelma tiegħu tal-eżempju tiegħu mexa warah. Meta Ġesu imbagħad għażel it-12 l-Apostlu, ma għażlux bħala wieħed mit-12. Però San Mattija baqa' disponibbli. Imbagħad intgħażel bħala wieħed minn tnejn, talbu, għataw ix-xorti u intgħażel bħala wieħed mill-Apostli. U din turina l-importanza li biex aħna niskopru Alla x'irid minna, irridu nkunu mitħla ta' Ġesu u npoġġu lilna nfusna disponibbli biex meta jrid hu jinqeda bina biex jagħmel il-ġid u ġid akbar. Però l-essenza ta' dan kollu San Mattija ġie magħżul għax qabel kien disponibbli għal Alla. U dan l-atteġġament jagħtihulna b'mod ċar ħafna l-Vanġelu ta' Ġwanni li għadna kemm rajna, kapitlu 15. X'qalilna? Jekk tħarsu l-kwandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabti. Qedtilkom dan biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Jekk forsi l-ferħ tiegħi mhumiex sħiħ, irrid nistaqsi għadniex marbuta ma' xi ħaġa tad-dinja. Għax jekk għadni marbut jew marbuta, diffiċli jinsib il-ferħ sħiħ. Ġesu qalilna jew Alla jew il-flus. Ma nistax nagħżel xi ħaġa l-flus huma simbolu tal-affarijiet tad-dinja. Jekk nipprova naħdem għal xi ħaġa minn dawn lil Alla b'mod awtomatiku qed intieħi t-tieni post u hekk ma taħdimx. Qisu ma' Alla rridu nagħtu aħna l-100% li nkunu ħaġa waħda miegħu. Issa biex tkun ħaġa waħda miegħu, kif jgħidilna l-istess Vanġelu m'hemm bżonn tagħmel affarijiet kbar li tħobbu u toqgħod hemm fil-preżenza tiegħu u Alla jinqeda bina. Ejjew nitħeġġu biex aħna wkoll kull wieħed waħda minna jibqa' u jkompli dejjem jitgħallem jidħol fil-preżenza t'Alla. M'hemm bżonn affarijiet komplikati. Anki tkun waħdek bil-qiegħda fuq sofan. Forsi mindut qabel torqod jew tkun kmieni. Jew ma tistax torqod bil-lejl. Jew tgħid ħammur passiġġjati jew ħanitla fuq il-bejt. Jew inqbad fit-traffiku u bqajt fil-karozza tistenna. Jew sejr xi vjaġġ minn post għal ieħor. Kull mument jista' jservi għalina opportunità biex nitkellmu ma' Alla. Għalhekk jew nitħeġġu mill-eżempju ta' San Mattija kif ukoll mill-Vanġelu li qrajna u nitolbu l-Mulej jagħtina l-grazzja biex noqogħdu kemm jista' jkun fil-preżenza tiegħu. Fiskiet nitolbu fuq dan. Wejjew is-saħut il-eżis irresqu t-talb tagħna il-missierna tas-sema. Ejjew nitolbu l-ewwel qabel kollox għall-Papa, għall-isqfijiet, għas-saċerdoti. Ejjew nitolbu għalina l-koll biex kull wieħed waħda minna fuq l-eżempju ta' San Mattija ikompli jaraf ir-rieda tal-missier. Ejjew nitolbu għal dawk kollha li qed ibatu
mo speċjali għal dawk li għaddej minn xi mard jew minn xi diffikultà. Resqulek Missier Ħanin ukoll dawk kollha li jieħdu ħsiebhom. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Semmo friġ l-altar tijek, Anja ta' ferħta għadna ħaġa wahda miegħek. Miġbura f'tal-baħir għana ġieli jistħoqlok hawnna Tolbu ħuti bil-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mejdejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li bil-qima kollha il-Knisja tiegħek qiegħda tagħmillek fil-festa tal-Apostlu San Mattija u permezz tagħha wettaqna fil-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ilqa' mulej l-offerta li bil-qima kollha il-Knisja qiegħda tagħmillek fil-festa tal-Apostlu San Mattija li permezz tagħha wettaqna fil-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Alla Missier Qaddis, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu u l-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib, temm is-sagrifiċċju kollu ta' qabel u waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'da l-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bl-għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla ta' smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġerat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jiena nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa l-Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Lil-Kristu tal-ħdejja, is-sid u s-sultan, bebi fuq il-mewt, għawiet u setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Wejja wissa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jinnemmen li int insab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija.
Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Xerred dejjem mulej id-doni tas-sema fuq il-familja tiegħek u bit-talb tal-Apostlu San Mattija għamilna den il-nissieħbu fil-wirt tal-qaddisejn fis-saltna tad-dawl. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Imbirku il-mulej. Wejja issa nduru lejn Omna Marija u nitolbu t-talba li talbitna minn dan is-santwarju. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, itlob għalina. Il-maqdes ta' Pinu, il-firxet id-dija, li tixet imħabetek, Om tana Marija. Ave